ħankunu qegħdin nħabbru il-roadmap tagħna fir-rigward ta' Għawdex fejn ħajkonna punti speċifiċi il-pjan tagħna l-5 snin li ġejjin għal Gżira Awċija u mbagħad nhar l-erba' illi ġejjin bitada ħankunu qegħdin nlaqgħu il-konferenza ġenerali straordinarja sabiex nippubblikaw il-manifest elettorali kollu kemm. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar dan it-tnejn filgħaxija waqt il-programm fis-sustanza fl-Iklin lejlet li l-Partit Laburista iħabbar il-pjan tiegħu għal Gżira Awċija. Joseph Muscat spjega l-bżonn li fl-ewwel ġimgħat tal-kampanja elettorali il-Partit Laburista jniedi b'mod separat il-proposti tiegħu biex in-nies ikunu jistgħu jsaqsu dwar id-diversi proposti. Liema proposti issa jiġu approvati waqt il-konferenza ġenerali straordinarja ta' nhar l-erba' li ġej. Sa dan it-tant fost it-temi trattati waqt dan il-programm kien hemm it-talba għal maħfra presidenzjali mir-rappreżentant ta' trafigura f'Malta George Farrugia biex jiżvela aktar dettalji dwar loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta. Il-mexxej Laburista qal li l-pajjiż ma jistax jibqa' soġġett għal proklama. Żgur li l-Prim Ministru għandu ferm iktar informazzjoni milli għandi jien biex nagħti il-ġudizzju tiegħi, imma ngħid jien il-punt prinċipali jibqa' illi ma jistax ikun li f'każijiet bħal dawn nibqgħu suġġetti sempliċement għal proklama li tista' jagħti Prim Ministru. Minflok iżda għandha tiddaħħal il-liġi tal-whistleblower, waħda mill-ewwel liġijiet li jdaħħal gvern ġdid. Tkellem ukoll dwar dak li qalet il-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja li saħqet li l-Awtorità dwar l-Ambjent u l-Ippjanar il-MEPA għandha tkun indipendenti u tinqata' mir-regolatur fil-qasam tal-iżvilupp. Xi ħaġa għal Joseph Muscat illi ilha tissemma mill-Kummissjoni sa minn Marzu tal-2008 u li nebħet lil Partit Laburista biex jieħu l-pożizzjoni li l-ambjent u l-ippjanar ikunu separati. Jien naħseb li llum infaqet din il-bużżieqa illi prova jonfoħ minn dalgħodu stess il-Prim Ministru li f'dan il-qasam ma għamilx l-istudji tiegħu sewwa. Matul il-programm il-mexxej Laburista ġie mistoqsi dwar id-direttur maniġerjali tal-Finco Paul Bonello li l-ħadd indirizza l-mass meeting tal-Partit Laburista u qal li għall-ewwel darba se jivvota lill-Partit Laburista. Joseph Muscat iddeskriva l-pass tiegħu bħala wieħed kuraġġjuż, pass li juri kemm il-bibien ta' dan il-moviment huma miftuħin. Qal li Paul Bonello huwa simbolu ta' kemm il-poplu jeħtieġ li jingħaqad biex ikisser il-politika tal-passat u jibda xi ħaġa ġdida. Kulħadd jara fejn jaqbel lill-familja tiegħu u fejn jaqbel lill-pajjiż u jien naħseb illi kull min jirraġuna b'dak il-mod jaf illi din id-darba wasal iż-żmien fl-aħħar għal bidla fid-direzzjoni. Joseph Muscat temm jappella biex aktar persuni jingħaqdu mal-moviment li jinbena madwar il-Partit Laburista bilgħal li jinfetaħ kapitlu ġdid ta' bidla fid-direzzjoni tal-politika Maltija.